għall-edizzjoni ta' din is-sena tal-Aritona Nazzjonali bit-tema Read Anytime Any Place qed jitqasmu aktar minn 10,000 kopja ta' ħrejjef oriġinali fl-iskejja l kolla tal-Gvern. Il-ktieb herba fart il-ħrejjef miktub minn Benjamin Portelli huwa maħsub biex iħeġġeġ li tfal jintilfu fid-dinja tal ari u jħeġġhom jużaw it-talenti tagħhom ħalli jipproteġu d-dinja. Il-Aritona Nazzjonali qed issira seba' darba u jorganizzata mill-Mult Foundation u l-Aġenzija Nazzjonali tal immirata biex tissimula l kreatività ta' tfal trawim fjom l mħabba l-ktieb u din is sananda lan u koll li taqsa medija l-ambjent aktar ekoloġiku u bsaħtu. Etnedija saret fl-skola primarja ta' Pembroke mill ministru għall-Edukazzjoni Klifting Grima u ċerpersen tal malta Trust Foundation il-President Emeritu Mary Louis Kolejro Preka. Il-President Emeritu rimarkat kif din l-inizjativa ġorma ħaw koll għannobli il-ħsib u għadejjem u li it-tfal għans li qed jaqraw u battivitajiet li jisiru ġewa l-skola u koll ikunu għat jġbru fondi biex jajnu l-tfal li ma jarawx jew t-tfal ma jitkelmux. Għalli unkbat il-Morda Trust Foundation kun tista t istat dan l-apparat specializzat għal-da t-tfal għalli jikomunikaw u jistaw l-informazzjon u l-studi taħħom. Il-Ministru Grima prima xew li aktar tfal jinteressawruħom fil-kidba. Dinija il-vizjoni taħna, vizjoni li tħares li l-importanza tal-litterizmu ġewa t tfal l-litterizmu li tantu għu sabiex li stess tfal, li stess studenti ikollum lodda neċessarji sabiex jirħu dak li huwa li zvilu sħiħ tagħhom. Il-Aritona se tibqa dejja fliskijel kolla samiju u għanda pala maskot lil-ben il-ballotra.